Il-Partit Laburista ħareġ sejħa l-espressjoni ta' Interess Għall-Binja Tar-Rialto f'Bormla. Din il-binja li għandha l-faċċata tħares lejn il-baċir u li hija mibnija fuq stil aritettoniku tal-Art Deco kienet tintuża bħala sala taċ-ċinema u li baqgħet tintuża san-nofs is-snin design. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi qal li l-Partit Laburista ħareġ espressjoni għall-interess għal din il-binja skedata, kif ukoll għal dik ta' biswit it-teatru, sabiex dan il-bini jerġa' jingħata l-ħajja u jieħu l-glorja li kellu fiż-żmien l-imgħoddi. Huwa d-dmir tagħna li dal-patrimonju ħallew il-partitarji ta' qabilna aħna l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista nagħmlu aħjar ġid minnu ġid għall-Partit u iktar minn kollox ukoll ġid għal il-komunità ta' madwarna. Skattajna proċess tal-espressjoni of Interess biex il-proċess ikun kif għamilna fil-binjiet ta' qabel, ġifieri fil-binja tar-Raffles ikun hemm it-trasparenza kollha mixtieqa. Dan il-proċess isegwi dak tal-binja tar-Raffles fejn il-Partit Laburista għadda l-binja lil privat bi proċess trasparenti għal 26 sena. Kull min huwa interessat jista' jiġbor id-dokumenti għall-espressjoni tal-interess miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun mit-2 sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Is-sottomissjonijiet jaħlqu fl-aħħar ta' Mejju f'nofsinhar.